fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Kevin Spiteri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tiba kattar fina id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Erġgħu lura uliet ribelli, oraklu tal-Mulej, għax jien sitkom, u naħodkom wieħed minn belt u tnejn minn kull familja, u ndaħħalkom f'Sion, u natikom rajja għal qalbi li jiraw blerf u blaqal. Meta intom toktru u tnislu fuq l-art f'dawk il-jiem, oraklu tal-Mulej, ħadd ma jitkellem aktar fuq l-arka tal-Patt tal-Mulej. Ma jaħsibx aktar fuqha u ma jiftakarx fija, ma jibkuwiex u ma jagħmlux oħra. F'dak iż-żmien issejħu l-Ġerusalemm it-tron tal-Mulej u jinġabru fija l-ġnus kollha għal isem il-Mulej u ma jimxux aktar mal-ebusija ta' qalbhom il-ħażina. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-Mulej, xandruha il-bot fil-gżejjer u għejdu, dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj ħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej ħares kif raj ħares il-merħla tiegħu. Għax il-Mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-Mulej. Il-Mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ, jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, nfarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Il-Mulej ħaresna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira, jgħożuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mela jisimgħuha intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li jinżera mal-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat, huwa dak li jisma' l-kelma, jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma jruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit iddum. Imbagħad jiġu fuqu l-awġ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li jinżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma tal-Alla, iżda l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal-ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott.
dak imbagħad li nżera f'art twajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew huwa jagħmel il-frott, dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej Jeżies qiegħed jistedinna biex aħna nilqgħu il-kelma tiegħu. Qed jiftilna għajnejna kif dejn il-kelma tista' tagħmel il-frott fil-ħajja tiegħi. Kemm il-darba jien ma nkunx marbut iż-żejjed ma' dak li jgħaddi. Walhekk ejjew ħuti nresqulu it-talbiet tagħna u ngħidulu l-mulej tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal ħajjitna. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal ħajjitna. Għar-rajja tal-Knisja biex meħlusin minn kull kilba għal poter u s-suċċess imexxu lill-bniedem fi smigħ tal-kelma u jkunu l-ewwel li jagħmluha nitolbu. Tkun mulej il-kelma tiegħek mużbieħ għal ħajjitna. Għal popli sabiex iwarbu l-egoiżmi nazzjonali u jfittxu dejjem il-paċi u tqassim tal-ġid komuni bejn il-popli kollha nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal ħajjitna. Għalina il-koll biex mimlijin bil-fiduċja fil-providenza tiegħek infittxu dejjem l-ewwel li nagħmlu dak li hu tas-saltna tiegħek nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż Tommok Marija, kompli mulej jixħet il-barket tiegħek fuq il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Mulej il-kelma li għadna kemm qsamna u l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw jagħtuna l-qawwa biex fil-fedeltà tagħna lejk u fl-imħabba ta' bejnietna nimbdew dejjem mill-ġdid bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim f'sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju u qazzu kif qaddies dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu, smewiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek min ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer għaw minn tiegħek nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu siedek. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu tliet avamarijiet kif talbitna il-Madonna ta' Pinu minn dan il-kwadru. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.